il-11 ta' Lulju, festa ta' San Benedittu Abbati. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 19, versi minn 27 sa 29. Imbagħad qabeż Pietru u qallu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa x'se jmissna? Ġesu għalilhom: Tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja, fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq it-12 il-tron u tagħmlu ħaq mit-12 il-tribu ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru, jew il-ħutu, jew il-missieru, jew l-ommu, jew l-uliedu, jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba aktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġesu kien tassew kontra r-rikkezzi? L-Iskrittura tpoġġilna paradoss. Dak li nżommu għalina nitilfuh u dak li nagħtu ikullilna taqlih. Alla jaf iħallas aktar milli nistennew tal-ġenerożità tagħna, kemm f'din il-ħajja kif ukoll għall-eternità. Dan insibuh kemm fil-ktieb tal-Proverbji kapitlu 3 versi minn 9 sa 10, kif ukoll fl-Evanġelju ta' San Luqa kapitlu 6 vers 38. Ġesu joffrilna teżor imprezzabbli li ma tista' tikkomparah ma' xejn. La flus ma jistgħu jixtruh u lanqas il-ħallilin ma jistgħu jisirquh. Infatti, aħna mitluba ninvestu u norbtu qalbna għal dan l-aqwa teżor. Il-ġid materjali jista' jorbotna ma' din id-dinja sakemm aħna ma nżummux l-assa fuq qalbna u npoġġu t-teżor tagħna f'Alla u fis-saltna tiegħu li ma tintemm qatt. U qalbek ma' xi marbuta. X'inhu t-teżor tiegħek? F'liema teżor qiegħed tinvesti u fejn jinsab? Fuq din l-art jew fis-sema? Se ssibu miegħek meta ttemm din il-ħajja fuq din l-art? Jew ser tispiċċa bidek vojta għall-eternità? Mulej, int sraqtilna qalbna bimħabtek u ftaħtilna qudiemna it-teżori tal-ġenna. Allimni kif inżomm lilek biss bħala t-teżor u l-għaxqa tiegħi u tħalli l-ebda ħaġa oħra issomni milli nagħtik kull ma għandi. Amen.